Ser jirritorna wara nuqqas ta' sena l-ispettaklu ta' orkestra. Din id-darba t-tema magħżula l-ispettaklu fit-3 ta' Diċembru hija Times Like These. Id-direttur artistiku ta' orkestra Paul Borg Bonaci spjega kif din it-tema hija adattata għal dan l-ispettaklu hekk kif qed isir f'dan iż-żmien speċifiku meta pajjiżna jidher ħireġ mill-pandemija. Huwa spjega kif il-kunċert ser isir skont il-protokolli tal-awtoritajiet tas-saħħa u għalhekk ser ikun wieħed b'differenza hekk kif għall-ewwel darba in-nies ser ikunu bil-qiegħda. ċerta songs ma konniex nażluhom għaliex meta jkollok kunċert bil-wifqa fejn nies iridu jaqbżu jolgħu jkantaw ma kinux dejjem jagħmel sens. Din id-darba kellna lista twila ta' songs li dejjem xtaqna nażluhom u għadna lura. Allura d-darba kellna dan il-bonus ta' songs li dejjem ngħidu dawn tajbin imma id-darba għandna din l-opportunità għalija kienet opportunità biex nażlu songs li normalment we shy away from them. Il-kap eżekuttiv tal-Orkestra Nazzjonali, is-Sur Mast Sigmund Mifsud, stqar kif wara nuqqas ta' sena il-kantanti u mużiċisti huma lesti sabiex jagħtu spettaklu differenti. Il-Ministru għall-Kultura Jose Herrera u l-kelliem għall-Oppożizzjoni Karl Guder laqgħu il-fatt li dan l-appuntament ta' kull sena issa ser ikun qed jerġa' jieħu postu fil-kalendarju lokali wara nuqqas ta' sena. Dan mhux biss minħabba l-livell artistiku u kulturali li għandu dan il-kunċert, iżda wkoll minħabba l-għan nobli li għandu biex jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund. Il-President ta' Malta, George Vella, nieda dan il-kunċert b'konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz Verdala u wastqar kif ix-xhur li ġejjin sal-istrina ser ikunu mimlija avvenimenti ban wieħed nobli sabiex ikunu mejjuna dawk li jkunu għaddejjin mill-marda tal-kanċer. Il-mart ħadd ma jista' jeliminah qiegħed hemmhekk ċertu sitwazzjonijiet soċjali ta' ċertu nies ħadd ma jista' jeliminhom, però meta jinstabu jsibu ruħhom f'dawk is-sitwazzjonijiet ikun tajjeb kif jiġri li jsibu min joffrilhom id illi tgħinhom xi ftit. Għalhekk innappella minn qalbi li dan l-event narawhom mhux biss bħala mezz kif wieħed jiddeverti u jieħu gost, però anke kif wieħed jikkontribwixxi direttament għal fondi li għandha bżonn il-Malta Community Chest Fund. Wieħed jista' jixtri l-biljetti għall-orkestra minn fuq is-sit showshappening.com b'offerti speċjali għal din il-ġimgħa fejn għal kull 4 biljetti li jinxtraw qed jingħataw 2 b'xejn